Antonella bella jisemmilkom jagħtikom merħba l-programm 106 mis-sensiela botta u risposta. Illum se jkollna programm fejn nistgħu ngħidu hekk se jkun inħawsila li se nkunu l-membri tal-tim ta' botta u risposta se nkunu din intellaw dan il-programm. Biss qabel ma nintroduċi lil Karlo lil Joseph bħas-soltu nfakarkom żewġ affarijiet. L-ewwel nett li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni f'dan il-programm jista' jagħmel dan permezz tal-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa hawnhekk ma l-istream tagħna u t-tieni ħaġa li naħseb hija l-iktar ħaġa importanti għalissa naraw naqra it-temi tal-programm tal-lejla illi huma dawn. It-temi ewlenin għall-programm tal-lejla. Hibernians jilħqu lil Florjana fil-quċċata. Jirritorna id-derbi tant mistenni bej Florjana u Valletta. Juventus jirbħu derbi d'Italja mill-aktar spettakolari. Mela, wara nintroduċejna it-temi nintroduċu lill-kollegi li ser ikunu qegħdin jakkumpanjawni l-ewwel parti tal-programm. Karl Parnis u Joseph Magri. Nsellmilkom. Nsellem Antonello, nsellem Karl. Mela, u f'dil-ewwel parti tal-programm se nkunu qegħdin niddiskutu dak li ġara fit-tmiem il-ġimgħa fil-Kampjonat Premier u dak li għandna nistennew f'nofs il-ġimgħa. Ma ħanibdew pass l-aħwa u nibdew bil-qabel xejn naraw ir-riżultati illi kellna mit-tielet ġurnata tal-Kampjonat Malta Premier. Florjana 1, Gżira United 1, Hamrun Spartans 2, Mosta xejn, Hibernians 2, Birkirkara 1, Slima Wanderers 1, Taxxi Rainbows xejn, Valletta 3, Marsax Flok 1, Zabbar St. Patrick 1, Nashar Lions 1. Il-klassifika wara li kulħadd tlab tliet lobijiet hija kif ġej. Hibernians u Florjana 7, Marsax Flok u Slima Wanderers 6, Valletta u Hamrun Spartans 5, Mosta 3, Zabbar St. Patrick, Birkirkara u Gżira United 2, Taxxi Rainbows u Nashar Lions 1. U kif qegħdin taraw ovvjament għadna bidu it-timijiet diġa huma f'xulxin, imma qabel ma nibda nitkellem naqra fuq naqbdu l-lobijiet partikolari. Ħbieb, forsi ttuni naqra xi ftit kummenti b'mod ġenerali fuq din it-tielet ġurnata li għadna kemm rajna qabel xejn. Joseph, tibdintu ma tikkomplikajna. Merħba, grazzi Antonello, l-ewwel nett. L-ewwel nett naħseb jidher li qed ikollna kampjonat pjuttost interessanti, jiġifieri qegħdin naraw ukoll anke riżultati illi wieħed ma jkunx qed jistenna. Ovvjament naħseb kif ilni ngħid mill-bidu tas-sena l-oħra, s'issa għalkemm għaddew tliet logħbiet jiġifieri għadek ma tistax tiġġudka, s'issa nemmen il-tim fil-Premier l-iktar tim li nissimpatizza miegħu jien forsi kell mhux ħejaqbel miegħi il-Belt. Taħares bl-ikraħ. Ċajta bija kieta. Dak għax blanuċċali, għax meta tiġin il-50 tibda settin teċċemet fil-lijek, fil-lijek. Le, il-bet naħseb jidher li dak ix-xogħol li sar fis-sajf mhux minn ta' transfer market bil-santu, naħseb il-belt l-iktar tim l-impressjonani anke l-mod kif organizzaw naħseb min imexxi l-klabb, ġifieri qegħdin xi kumpanija 20 ruħ u anke l-mod kif jorganizzaw jinvestu dik oġbitna ħafna. Nistanżid xi ħaġa miegħek. Għamel introduzzjoni Joseph, u mbagħad Karl tkellem. Kemm inżid waħda mal rajt ma jimportax Antonello, ma jimportax. Ara, ma nafx jekk rajthom x'edizzjonijiet ta' qabel kemm jiena qed faħħart il-belt bħala l-uniċetà li għandhom għas-supporters. Imma punt li tinżid mal-belt anke f'livell ta' ġovanili, f'livell ta' nies il-belt. Konġi għalija. Qed jagħmlu sistema tal-ġen. Konġi għalija u onestament l-iktar ħaġa li ħadd sodisfazzjon it-tifel ta' ex-player u ex-coach ta' Rabat, it-tifel ta' Edward Azzopardi iż-żgħir, onestament insejt x'ismu għall-mument. Azzopardi, ġifieri anke wkoll lab ukoll daħal biċċa ma' Malta, ġifieri tara tifel ta' 17-il sena jew 19 jiddebutta bil-flok ta' Malta, dak ukoll huwa onur. Ġifieri dik ħaġa li qed nagħmilha sew fit-tim tal-belt. Rigward tim li jiena stennejt aħjar minnu kollu huwa Birkirkara, naħseb jiena stennejt ħafna aħjar mit-tim ta' Birkirkara, onestament ma nafx hekk Karl jaqbilx miegħi jew le. Naħseb it-tkeċċija ta' De Angelis minn Koch naħseb kienet naqak min wis biex wieħed jiġġudika. L-ewwel neġġi ġdrojiet kien għadu ġab.
U il-bieraħ ġifieri mal-coaches ġiet ġarbu l-ewwel telfa mal-Hibernians. Issa forsi intom forsi l-tnejn li intom fans tal-ħibs il-logħba l-bieraħ ħankun onest ma segwejtix però minn kif smajt jien jista' jkun l-iżbaljat jidher li Birkir Kara tat prestazzjoni tajba, jiġifieri minkejja r-riżultat ma ġiex favorija. Ibqija naħseb li tal-kummentajt fuq ġaġtimijiet ukoll naħseb Hibernians jidher li wkoll għamlu ċertu qabża l-qoddim mill-lob li kienu jilagħbu s-sena l-oħra, jiġifieri qed nistenna li Hibernians ukoll kapaċi ċċellinġjaw mal-ewwel sitta. Mbagħad għandek il-ħamrun li huma dejjem hemm. Jiġifieri u naħseb jien għandu ħow dak li kelli xi ngħid, jiġifieri s'issa naħseb Antonello għadu nerġa' ngħid għadu kmieni wisq biex naraw eżatt li min ħajkun dawk is-sittimijiet illi ħajjikkwalifikaw isu. Naħseb baqa' x'jiġri ovvjament tim tal-ħibs minkejja tim tal-ħibs ħankun onest magħkom, jiġifieri tim tal-ħibs minkejja illi ġab riżultat u qed jilgħab tajjeb peress li għandu l-injuries u forsi għandhom dik il-daqsxejn problema ta' gowler, jiġifieri il-ħibs qed jagħtu prestazzjonijiet kif jistgħu bħalissa mill-aqwa. Mela Kaj, l-ewwel kummenti tiegħek qabel ma nibdew nidħlu fuq it-temi prinċipali li għandna minn dil-ġurnata. Sadattant ukoll qiegħed infittex il-plejer jaċċenna li Henry Joseph. Mela, nsellem dawk kollha li jsegwuna, nista' nagħmel tislija l-ħabib tiegħi please, jekk ma jimpurtax. Mela jekk ma tafux il-kamra sportiva qed isegwuna anke mill-Eġittu. Sinjor tajjeb. U hawnhekk insellem għall-ħabib tiegħi Frank Buġejja, ħabib tal-qalb tal-familja tagħna, u għalhekk sabiħ il-futbol il-ħbiberija bejni u bejn Frank u l-familja tagħna bdiet meta tfal tagħna, jiġifieri tiegħu iż-żgħir tiegħi l-kbir kien jilagħbu flimkien ma' Balzan. Ġifieri t-tifel tiegħi kien Ser Balzan u mbagħad komplet minħabba l-fatt li kienu l-iskola flimkien Stella Maris u dis-sena sa jinfirdu għax it-tnejn qabdu toroq differenti għall-karriera tagħhom u minn hawn nixtieq insellem il-Frank Buġejja tislijiet u sellili għall-Kajr u apparti minn hekk Frank bħalissa għall-qalbu għaliex it-tim tal-Liverpool qiegħed on top. Mela, wara dik il-parentesi u xtaqt li nagħmel aċċenna li biex nuri li l-programm Risposta u Risposta qiegħed oltremanika issa. Mela, il-Kampjonat Malti ħadd pjaċir il-ġimgħa l-oħra meta konna qegħdin nitkellmu wkoll mal-ħabib tagħna ta' Sliema. U fej għalilna li Sliema għalkemm għandhom it-tim għadhom ma rrankawx. Pereżempju, ħan ikkompara x'ġara l-bieraħ ġaruma. Jien kellek tgħid l-bieraħ ġara tgħidli orajt mhux it-tema tat-Taljani issa, imma nixtieq nikkompara li it-tim meta tkun għadu qed jingħaqad u jiġi plażmat irrilevanti mill-liema kampjonat ġej. Issa hekk mhux Malti, Taljani u Ingliż. Sewwa it-tim sakemm joqgħod, sakemm jidra l-kod, sakemm jidra l-iskemi, trainings ġodda, players ġodda. Sewwa mela ikun hemm bżonn li t-timijiet jiġu ġeld. Naqbel ma qal il-ħabib tagħna Joseph fuq il-belt irnexxilhom jagħmlu struttura tal-ġen. Jiġifieri anka fuq il-nursery level qed jarraw ifittxu ġabu ċerti coaches ta' ċerta stoffa, ġabu anka qed ifittxu anka players minn nurseries oħrajn, jiġifieri they're doing a good job. Per eżempju, ħaġa sabiħa li għamlu l-belt, u sirt naf biju, li kull player miż-żgħar qed jiġi abbinat wieħed mill-kbar. U they are following each other. Jiġifieri anke li tkun żgħir inti jagħtik ċans u opportunità li isek mhux tikkritika ta' tiddiskuti jkollok dak il-mentor tiegħek. U hija xi ħaġa sabiħa, jiġifieri affarijiet li bihom qatt ma rajna f'Malta, qed tifhmuni x'qed ngħid. Issa kemm inżib biċċa sejra dik. Biċċa sejra jiena naħseb it-tim tal-Belt qed jerġa' jagħti tama biex nerġgħu naraw il-livell vera qoli li għandna fil-plejers Maltin. Naħseb jiena. Nemmen fiha ħafna. Tagħmel iżid ukoll ġara xi ħaġa straordinarja dil-ġimgħa. U jistgħu jgħidu li jridu ċerti nies. Jiena għalija Portelli, he is making history. Issa jekkux waħdu, jekkux qed jagħmel wiċċu għal ħadd irrelevanti. It-tim ta' Portelli, they are making history. Nafu x'ġara? Issa, l-inti tas-serje C
ħajxtri tim hija benawgurante ta' għalfej, għax da anka jkollu l-plejers Maltin tajbin, jitfaħħom hemm. Għara kemm ħanfetħu orizzonti. Jiġifieri, nibda naraw ftit klassifika. Jien għalija bħala supporter tal-Hibernians li qegħdin l-ewwel this is a surprise for me. Kellek Taylor Karl. Sakemm it-tim beda jaqgħod jaħdem, kellek Taylor Karl. Wara li kontrajtom f'tal-Ewropa u hekk, u anke għandi ċerti opinjonijiet fuq il-goalkeepers tal-Hibs. Le, ma bsax li Hibs. Sewa, wara 3 lobiet ħajkollhom 7 punti. U trid tqis li dro li ġew il-Hibs, jien inħossu li kienu ġiex punti mormijin. Biss fil-Hibs hemm xi ħaġa darba li they are already gelled, they are already plasmati bħala tim. Per eżempju, case in point, fej qabsarna nar is-sibt meta konna l-ground, laħan nħarbu hekk. Nkunu franki, bil-Kirkara kienu laki fil-gow. Għax ġie minn żball ta' Hibs. Imma mbagħad żbil Hibs għamlu comeback ta' vera. U di mhux l-ewwel darba qed jagħmlu għal comeback il-Hibs, so please take note. Marsa xlok għamlu ċerti n-nesti tajbin ukoll. Sdiema ngħidlek jiena 6 punti għandhom ta' Ħamrun 5, imma l-Ħamrun nil-5 dak jiġifieri kellek tgħidli għala għajnejk. U ħantik boċċa ta' tim li ħajkun mal-ewwel 6 ngħidlek bla dubju l-Ħamrun. U tgħidu li imma xis-sena l-oħra kienu xofer imma x'għamlu s-sena l-oħra għamluh bi kbir. Għalfejn għamluh bi kbir. Għax huma mhux tal-li rebħu lik, mhux tal-li ħaddu dil-kwalifikazzjoni, tal-li taw esperjenzi li żżar tagħhom. U dan li fih tajjeb dal-lik. Mela, jien mhux seddi ngħid. U nitkellem bla kantunieri, minix u laqqas rufjan, naħseb illum rajtuni, biss inħobb ngħid l-affarijiet. Jien, onestament, fuq dal-lik konċettiku il-format tiegħu, biss kellek toqgħod taraħ u tanalizzah bil-mod. Għat-tfal Maltin u jekk ħajkun hawn iktar nies bħala ħajħadmu moħħhom bħal Ħamrun, ħajkun ta' vetrina tajba. Naqbel miegħek. Issa, mbagħad għandek is-soltu. Il-Belt, positive surprise ukoll 5 points, jiġifieri daw trid tqis li hemm oċean bej il-first u il-Premier hemm oċean, opinjoni tiegħi, sewwa. Issa, li għal ftit diżappuntanti kelli ngħid jien żabbar bil-Kirkara u Gżira, nemmen li daw mhux ta' ġiex punti minn 9 u ta' xinu naxxar ma għednuħu xej bi kbir li għandhom punti. Ġifieri għax kellek tara ma minn qed jagħmluha, all right, sorpriżi, il-ħajja mhux kollha sorpriżi. Qed niftehmu ġieli dik dejjem, imma kellna naraw hekk, ifhmuni x'irrid ngħid. Ġifieri li kelli nara positive surprise huma Hibs. Ta' xi naxxar qegħdin posthom u negative surprise huma żabbar bil-Kirkara u mhux daqshekk imma anke Gżira. Karl, ma nafx hekk taqbilx miegħi. Minuta, ma nafx taqbilx miegħi. Le, skużani, bil-Kirkara naħseb fuq Coach de Angelis. It-tkeċċija tiegħu naħseb ġiet naqa' kmieni, x'naħseb jien. Nista' tgħid li fiera s-sena l-oħra ġew ġuddikat s-sena l-oħra 10,000 ġiex finals. Però jiena il-finals rajthom it-tnejn, ġifieri niftakar ċara bil-Kirkara u Ħamrun. Kull ma kien hemm fil-logħba ċans kull wieħed il-Ħamrun ħadħu bil-Kirkara ġew mal-lasta u kontra l-Hibs bil-Kirkara kien hemm mumenti fejn kienu jew ikollhom jiskurjaw. Ġifieri kienu unlucky wkoll jekk inti tiftakar sew. Ġifieri li naħseb kienet naqa' kmieni tkeċċija. Issa aħna kull ma aħna opinjonisti tiegħu, kulħadd ikollu l-opinjoni tiegħu l-idea tiegħu u nispettaw xulxin. Biss nemmen jiena kienet da xej frettoloza it-tkeċċija tiegħu. Naħseb kien ħaqqu iktar żmien. Final hija final. Anke l-Inter telgħu final ma qalgħu 5. Issa kun se jsaw x'għamel mal-Milan. Ella ġieb rebaħ tazza. Ġifieri jiena lija meta tiġġudika bniedem fuq final bid-dovut rispett. Biex tasal final jew tasal ċerti pożizzjonijiet għandek build-up.
Isma' da bħal meta It's unfair. Ma It's nistax unfair bil-kirkara li żewġ finals tilfu u laqbadna fuq bil-kirkara. Ejja nkomplu fuq bil-kirkara. Karl int kont qed tara kont qed preżenti għall-logħba bej Hibs u bil-kirkara fejn minna diġà ċernajna li suċċess importanti li Hibernians bl-inġeris kollha għandhom kisbu kontra bil-kirkara. Però issa bil-kirkara ħabru coach ġdid, ħabru lil Gianluca Festa li ħafna minna jiftakruh ma' Inter, ma' Cagliari u ma' Middlesbrough fis-snin 90 u snin 2000. Xi right back x'kien jew left back dak x'kien. Defensur xellungi u kien finnu ċentrali wkoll. Fejn taħseb illi Festa irrid jindirizza bħala l-ewwel problema li għandu jsolvi minn dak li rajt inti nhar is-sibt. Kont ħankun daqsxejn ironiku ngħidlek issa ġabuh il-Festa wasal biex jalaq l-istaġun. Ifimni, a good question. Bir-kirkara li hemm materjal hemm. Naħseb li kbar nuqqas li hemm kien ta' Coppola, jiena tgħidli xejn dak il-plejer, għaw ċerti plejers li jagħmlu x'jagħmlu tridu. Issa li jien Coppola li ma nafx ġara, għax ma segwejċ is-suq ta' trasferimenti ta' bir-kirkara ma naf li m'għadux hemm. Issa telaqx għax sabti maħjar. Jew neħħewx, jew maqbil, insomma, whatever, iħossuh. Għax dan l-istess plejer kien fil-li kontra raħ difiża, fil-li kontra raħ isu torri in-naħa l-oħra. Bir-kirkara tinsiex, hija ħassra li kif qal tajjeb Joseph u li ma tawx jaħdem il-coach ieħor. Issa dan jiddependi x'formation għandu, l-adaptability, il-pre-season. Per eżempju, li narawhom aħna, ċerti nies jagħmlu pre-season mod, ċerti nies jagħmlu pre-season ieħor. Jiena li għaġlu naħseb tgħid li mix-xort hekk ħajkun staġun deludenti, iktar. Però ħanejlek Karl dan ġelis. Dak kien għadu ma tilifx ta'. Kien għadu ma tilifx imma biex nkunu għedna kollox ukoll. Ma l-belt naħseb kien fortunat illa ħareġ bid-draw. U mal-gżira bir-kirkara kienu diżastru bil-rispett kollu li supporters ta' bir-kirkara. Imma Antonello, Antonello, tal-istrajks. Antonello, Iva, però ħanejlek waħda. Hemm fattur ieħor li naħseb mhux insemmu. Dis-sena kif qal tajjeb Karl ma kellux il-Coppola fit-tim, ma kellux il-Maxwell Maja, ma kellux il-Satarjano, ma kellux il-Paul Mbong. Ġifieri dan ġabu ħafna plejers ġodda. Ġifieri l-istess ħaġa issa. Da bħal meta kif qal tajjeb Karl, allura għax ir-Roma tilfu l-bieraħ ġifieri Gasperini f'daqqa waħda sar ħażin. Le, imma tittati ċans illi jingħaqad it-tim. Da bħal meta l-Milan l-ewwel logħba tilfu mal-Cremonese, kulħadd qal għax hekk u għax hekk u għax hekk. Tittati ċansa kemm jingħaqad it-tim hu. Dan bażikament bil-kirkara ara kemm ġabu plejers ġodda. Jambu Suttil, ġabu l-dak Aċembong ta' Maslima. Eżatt li kien Maslima. Ġifieri naħseb bniedem trid ċans jissettja t-tim ġifieri. Dan jisek għandek inti. Dan jisek għandek inti persuna xtara dar u inti tistenna li dawwal kollox jumejn. Ma tistax tittat inqa' ċans. Jiena onestament minn dal-coach ġifieri, Karl il-bieraħ li jsegwi l-Hibs qal illi l-Hibs kienu ħafna aħjar minn bir-kirkara. Allura imma però ma tistax tgħid il-coach li bir-kirkara huwa ħażin għax inti ma tistax tiġġudikah. Fuq jumejn. Ħafna kien iktar mistenni minnhom, żgur ħadd ma stenna li wara tletlu kien se jkollhom xi punti le? Le. Min-naħa l-oħra, għaliex il-ħin qed jafu suq tfadlilna diversi temi li xtaqt nitkellmu fuqhom. Ġus, darba ħandur għalik. Valletta li fil-fema tiegħi qed jimpressjonaw u naħseb mit-timijiet li hemm bħalissa huma l-aħjar tim li qed jilgħab futbol mill-isbaħ
ma Birkirkar kienu sfortunati wkoll li ma rebħux, ħadu punt kontra l-Ħamrun. U ħaġa u kontra ma jistax lok, taw prestazzjoni ta' tim ġifieri bażikament baqgħu fuq il kollu u baqgħu sal-aħħar biex ġabu t-tielet gowl, ġifieri jiena naħseb qed nara prestazzjoni ta' Belt mhux daqda qalba. Però ħammorru lura għal dak li ġara lejn l-aħħar tal-istaġun tal-2024, kważi sentejn ilu, meta Valletta ġew relegati. Sewwa għall-ewwel darba fl-istorja. Jiena naħseb forsi dak iż-żmien peress li jien għandi simpatija kbira lejn it-tim tal-Belt u nħobb ħafna l-Belt. Dak iż-żmien nemmen li jiena għal supporters Beltin iktar minni, kienet disfatta kbira li tara tim wieħed mill-iktar tim darba ħtazzi fil-futbol ma taraħ jiġi relegat. Però jiena naħseb illum jiena ngħid li dik kienet opportunità għal Belt fuq platt tad-deb illi użawha tajjeb biex organizzaw biex mhux biss jiġifieri nefqu blatt u ġabu l-players biex jaraw kif qed iġibu plejers, organizzaw struttura minn fuq s'isfel. Ġabu diversi nies b'esperjenza. Ġabu diversi nies fin-negozju. Ġabu President Claudio. Jiena Claudio Greco huwa ġifieri ħabib tiegħi nsellimlu minn hawn ġifieri u nawguralu u ngħidlu proset tax-xogħol li għamel. Dan il-bida flimkien mat-tim bena wkoll Antonello bena xi ħaġa li wara li ġew relegati xi xahar wara laqqa supporters tal-Belt u qallhom ħaġa, qallhom kelma. Dan huwa l-mument tagħna li ninaqdu iktar minn qatt qabel biex nerġgħu hekk. U naħseb ħaġa tajjeb li għamel li bena bond speċjali wkoll mal-partitarji Beltin. Jiġifieri dik bażikament ukoll għenet biex il-Belt jerġgħu isibu saqajhom. Again, għadu kmieni wisq, però diġà qed tara Belt li jiena nemmen ħadd iċċellinġja post tal-mal-ewwel sitta. Jekk tgħid li għandhom ċans jirbħu l-kampjonat, ngħidlek naqa' diffiċli. Naqa' diffiċli. Qed nara diffiċli li se jkun hemm xi Kif qiegħed il-format, però nemmen illi fis-snin li ġejjin ħanerġgħu naraw il-Belt ta' Karwana Kalmu Viktor Xriħa. Kif ovvjament sejrim dar ritmu. Possibbli. Karl, minnaħa l-oħra, forsi nagħtu naqra ġex minuti fuq argument oħra li xtaqt inqajm qabel ma nitkellmu fuq il-logħba ta' nofs il-ġimgħa. Hibernians, sa fejn taħseb li jistgħu jaslu minkejja l-injuries kollha li hemm. Ara, mhux se ngħid fil-bidu tal-kampjonatu fl-ewwel prestazzjonijiet anke li rajt Ewropej, kellek tgħid li Karl il-ħibs jagħmlu mal-ewwel sitta, kol ngħidlek 60%. Illum ngħidlek a good 85% will do, biss fadal. Biss fuq kemm ngħaddi punti fuq li qal Joseph, naħseb Joseph Portelli fuq ir-rep tal-lig għamel dak li jsejħulu skakko matto u nemmen li ħajkun hawn perjodu kif hemm l-Iskozja u kif għamel anke ġieri l-Italjan li meta ħatibda tara l-Albodoro minn rebaħ il-lig ħajkollok tikkuntenta bil-kulur aħmar u iswed, ħamru. Għax naħseb issa diffiċli jitilfuq daw. Il-lig. Jibsa. Karl, jiena. Le, jiġru daw l-affarijiet. Le, jiġru, le, jiena mhux qed ngħidlek li m'għandekx raġun. Karl, anzi fuq li ġara s-sena l-oħra jiena kważi 90% naqbel ma li qed tgħid. Però at the end of the day, it's football u nerġgħu ngħidu. Għadu kmieni biex wieħed naħseb jasal konklużjonijiet. Jiena fuq din l-ewwel fażi tal-kampjonat, però nitlobkom iżommu fraskom ħaġa, sinjuri, li issa l-Ħamrun se jkunu qegħdin jilagħbu kull 3 ijiem u dik tista' Dik ukoll. tista' tbiddel ħafna l-affarijiet. Mela fadlilna 12 minuta biex immorru għal-reklami u nixtieq illi niddiskutu naqra wkoll programm l-aktar interessanti li se jkollna f'nofs il-ġimgħa u ħanurikom il-grafika u naħseb hija grafika li se titkellem waħda. Għada fis-7:15 żewġ logħbiet. Ftaqali l-iktar logħba mistennija bejn Florjana u Valletta f'Kordin Żabbar St. Patrick kontra Ħamrun Spartans. Fid-9 żewġ logħbiet jaħarqu. Fin-naħa t'isfel tal-klassifika f'Kordin
Nashar Lions Starshine Rainbows. Ftaqali Slima Wanderers kontra Birkirkara. L-erba ma tkun żewġ lobet f'Kwardin, Marsa Xlok Sierra United u Mosta Hibernians. U hawnhekk qabel ma nkomplu nitkellmu fuq il-lobiet, permettulu wkoll nirringrazzja lilkom is-segwaċi tal-paġna tagħna tal-feedback pożittiv li qed ittuna fuq il-reels osra illi jiena u Kart Parnis qegħdin nagħmlu wara diversi lobijiet illi nkunu preżenti għalihom fl-stadiums rispettivi tal-Kampjonat Premier. Se nippruvaw nagħmlu minn kollox biex dan il-tip ta' kontenut nibqgħu noħorġuh matul l-istaġun, għada fil-fatt jiena se nkun qiegħed preżenti f'taqali biex naġġornakom fuq iż-żewġ lobijiet ftit momenti wara li dawn jispiċċaw. Hija xi ħaġa wkoll inizjattiva lill Kamra Sportiva, anke wkoll nirringrazzjaw lil kull min qed jagħmilha possibbli biex inkunu nistgħu noħorġu dawn ir-reels, nkunu nistgħu wkoll nżommu lilkom is-segwaċi tagħna dilettanti tal-futbol Malti dejjem aġġornati bl-aħħar aħbarijiet matul il-kampjonat. Ovvjament il-qudiem ukoll forsi jkollna opportunità li nagħmlu dawn aġġornamenti jkun hemm xi logħbiet importanti fil-BOV Challenge League u fl-MHR League. Mela, niġu għall-lobit tagħna sinjuri għaliex għadha kif jgħidu Taljani ċetan ta' karne fuoco. Voldiri, speċjalment fl-Stadium Nazzjonali. Floriana Valletta, logħba mistennija minn kulħadd. U qed ngħid minn kulħadd għal diversi raġunijiet. Għandek il-Furjana li qiegħda l-ewwel. Il-Belt li qed jilagħbu tajjeb, din se tkun l-ewwel logħba wara il-ritorn ta' Valletta mill-Challenge League. Ir-riskju li Valletta jitilgħu l-ewwel wara d-90 minuta jekk jirbħu lil Florjana Voldiri hemm ħafna argumenti interessanti l-aħwa. Joseph Karl, kummenti tagħkom fuq din logħba. Jiena onestament, ħan nitkellem x'tixtieq qalbi, jien nixtieq li l-Belt jirbħu erba' b'xejn. Imma ħja nisimgħu x'taħseb għax ovvjament. Ħan ngħidlek, Antonello kif qed inti għandek il-Furjana li għadin l-ewwel. U l-Belt li għaddejjin bir-ritmu li għaddejjin u anke l-entużjażmu li hemm fost il-partitarji tal-Belt. Diffiċli biex wieħed jaqta' fejn ħadd mur il-partita. Ġifieri jiena laqqas ħanati kemm ħajġu, din hija partita illi first of all derbi hija dejjem derbi. Eżatt. Ġifieri naraw derbi f'pajjiżi oħra fejn rajna li t-tim kien batut u dejjem rebaħ id-derbi tiegħu. Darba nottazzjoni fejn da tim batut. Eżatt, dik le, konġerija ġifieri l-ebda tim mhu batut, ġifieri il-ġiex timijiet ħajinżlu biex bażikament jirbħu. First of all, kulħadd jaf it-tip ta' rivalità li hemm bejn il-ġiex timijiet. Però jiena nemmen illi 60% tispiċċa logħba draw u mbagħad għandi ħaġa żgħira f'moħħi qed tgħidli li Valletta jħorġu rebbieħa. Minix qed niskludija, Naħseb jien. niskludija. Jekk hemm il-darba nibqgħu naraw il-lob Valletta sissa u rewe għal-kemm Karl. Jiena forsi timpoġġi l-Valletta. U plus Antonello tittejt ħaġa oħra illi Furjana dal-weekend ġew drom għall-Gżira. Sewwa? Eżatt. Ġifieri, bażikament Furjana naħseb li jkollhom vantaġġ li jinżlu iktar bħeġġa għax ovvjament ħadd ma jkun irid it-timijiet jaqbżu, kulħadd ixtieq li jkun l-ewwel, però li il-Belt għadhom tillajn wara erba' logħbiet tagħhom fuq il-Furjana, ovvjament naħseb l-ebda partita li Furjana jisma' jixtieq dik. Eżattament. Jiena min-naħa tiegħi naħseb Valletta. Qed nara l-kwoti li l-sponsors tagħna hija bet qed joffru għal din il-logħba. Florjana 1.87, Draw 3.41, Valletta 3.69. Karl, x'taħseb? Naqbel mejja bet. Furjana favoriti. Mejja. Jien nemmen li xi rebħa tkun rebħa Florjaniża b'iskor minimu, imma il-futbol ma ntlebax bil-qalbis. Tinsix li l-Florjana huma min huma ra x'għamlu, il-Belt għadhom ġejjin all-right, għandhom proven foreigners, imma nemmen li Florjana jispikkawha. Sewa wisq. Mela, nixtieq nitkellem ukoll fuq iż-żewġ logħbiet li għandna fid-disa' illi huma żewġ logħbiet mill-aktar interessanti.
ħanibqgħu taqali għalissa. Slim Wanderers kontra Birkirkara. Disa tkun l-ewwel logħba ta' Gianluca Festa bħala coach ta' Birkirkara, Slim Wanderers illi ukoll qed ifittxu rebħa biex ikomplu jżommu posthom ma ta' fuq. Karl, ħanibda bik qabel ma nagħtu l-kwoti tal-isponsor tagħna. Liema favoriti. Sliema favoriti taħseb l-sliema xorta ħada se jirbħu. Fil-fatt l-sponsor tagħna jgħid Sliema 2.1 ejjabet ovvjament qed ngħidu. Id-draw 3.23 Birkirkara ikkwotati 3.16 nfakrukom ukoll vera qed intukom il-kwoti ta' ejjabet imma nixtiequ nenfasizzaw dejjem ilagħbu b'mod responsabbli. Importanti illi ovvjament tkunu tafu il-limitu tagħkom. Joseph, Sliema Birkirkara. Naqbel perfettament ma li għal Karl, ovvjament, naħseb on karta tidher first of all Sliema għaddejjin b'momentum aħjar minn Birkirkara. U naħseb naħseb huwa wis kif għedna x'għedna l-ewwel għedna tim biex jibda joffri saħħa ġol ground jeleb l-avversarju huwa illi dejjem jingħaqad. U naħseb għadu kmini wis għal coach Festa biex ovvjament wara jumejn biss dawla Birkirkara labet is-sibt minn is-sejjer żballu x'hekk. Eżatt. Labet is-sibt jiġifieri wara tliet tiem, jumejn Birkirkara tinżel u ġib 3 punti kontra Sliema. Naħseb li huwa diffiċli mhux impossibbli. Minna l-oħra f'Kordin għandna logħba bejn it-tnejn tal-qiegħ, Nashar Lions u Tarxin Rainbows. Logħba li tista' tkun interessanti wkoll minħabba l-fatt li min jitlef se jibqa' fuq l-aħħar. Nagħtu naqra l-kwoti qabel ma nħu kumment minn għandkom fuq dawn Nemmen li Nashar favoriti jien. Il-panel, Nashar Lions edha kwotata li tirbaħ 3.08, id-draw 3.14, Tarxin Rainbows favoriti 2.19. Il-Rainbows qed jagħtu logħba l-kulħadd. Però, Karl, ħanibda bik. In-Nashar għandhom bżonn il-punti. To be fair, mhux impressjonajt, kelma ġibek. Ma konx nabsol li Tarxin huma favoriti. Iktar konnejt Nashar. Wara mbagħad il-comeback l-għamlu Nashar, s-sena tinsew x'għamlu daw, Ekku, mela, meta salvat. Ġifieri. U plus, Karl, ħansemmi episodju ieħor li kien ġara f'Nashar is-sena l-oħra, il-coach George Magri kien tefa' riżenja u Nashar kienu rrifjutawha u spiċċa biex salvahom fil-Premier. Tarxin ma rridux ninsew illi. U forsi ħanisna ma bajst, għax ma George jiena ħabib. George jaf x'inhu futbol, ġifieri. Coach tajjeb hu. Minnaħa l-oħra ma rridux ninsew tliet affarijiet. Tarxin Rainbows ħadu Drummond kontra l-Hamrun imma il-Hamrun nafu. Nafu x'ġara ħan ispiċċa. Però mal-Furjana tilfu biftit. Għalkemm tilfu b'xejn ma tilfu biftit, kienu anke sfortunati. U anke ma' Sliema kellhom telfa minima plus li fil-ferma tiegħi f'Jacques Cherry għandhom coach bravo u coach preparat. Joseph. Jiena onestament hawnhekk ħammur kontra li ta' sieħ Bikal jiena ngħidlek l-aħħar Tarxin jirbħu. Kif qed inti qed jagħtu logħba l kulħadd u għalkemm ma' timijiet aħjar minnhom taw logħba l kulħadd tista' ħarbu ma' tim li huwa tal-livell tagħhom. Eżatt. Ġifieri jiena nemmen li Tarxin ħad toħroġ ċebbieħa, però smani Tarxin Hamrun kulħadd jaf x'kien hemm. Le mhux hekk imma ovvjament qed nagħti ħarsa lejn ir-riżultati. Forsi logħba oħra biex nagħlqu li rrid niddiskuti hija l-logħba tal-erba' fis-7 bejn Marsaxlok u Gżira United u l-isponsors tagħna hija bet qegħdin joffru kwoti bilanċjatissimi għal din logħba. Marsaxlok favorita li tirbaħ 2.19, id-draw qed ikkwotat 3.28 fil-waqt li Gżira United qiegħda favorita li tirbaħ 2.79 voldri Marsaxlok favoriti imma Joseph logħba bilanċjata. Jina nemmen li Marsaxlok tirbaħ. Għax Marsaxlok ovvjament naħseb, mhux għax il-Gżira m'għamlux, fis-sajf għamlu naqra akkwisti aħjar, naħseb kellhom performances ħafna aħjar mill-Gżira. U l-iskor ikun minimu ta'. Eżatt. Zabbar St. Patrick's Hamrun Spartans, nemmen li l-Hamrun Spartans huma favoriti fil-fatt l-sponsors tagħna
qegħdin jikkwotawhom 1.52 li jirbħu kontra 3.97 ta' Adro u l-5.30 ta' Zabbar. Karl, l-aħħar kumment biex nkun semmejnija wkoll. Mosta Hibernians. Hibernians li kontra t-tim ta' Mario Moscadda l-aħħar sabuna diffiċli, Lobostika dejjem dik. Eżatt. Jew lobostika jidru. X'taħseb kumment fil-qosor fuq din logħba? Ħebs Mosta? Karl, imma. Ħallih mix-xort, Sorry, Karl, rajt kellem, Karl, skużani. Ngħid draw. Ħebs Mosta draw? Hekk ngħid. Jiena naħseb 2 b'xejn hits. Possibbli wkoll, ejja ngħidu rebħa minimal ħibs, jien naħseb, imma kulħadd jaf x'jista' jiġri fil-ġranet li ġejjin. Mela, grazzi Joseph tal-interventi tiegħek fil-programm tal-lum. Joseph illi għada fil-ħodu suppost għandu jibatilna video, xtaqitella video fuq il-logħba li Luka Modric kellu l-bieraħ waqt Milan Bologna, suppost għandu jitella video biex taraw ħada fil-ħodu u jirritorna nhar il-ħamis li ġej fil-programm id-bassir bil-pronostiċi tiegħu fuq l-MHA League. Ibqgħu magħna il għaliex wara din il-waqfa ta' reklami jiena u Karl se jkollna ħansejħulu hekk. Change of roles il għaliex se nkunu qegħdin niddiskutu Juventus Inter, jidħol Roberto De Brincat, Karl ħajkun imexxi d-diskussjoni u jien jkolli nirrispondi lid-darba. Istiet għandatu ħankun ġus u l-front ta' Hebron. Għax il-każ. Ekket naħseb. Ekket il-mestħajinni. Ekku. Tal-Partnership for Peace. Le, mhux daqshekk. Insomma, immorru naħdu bel-ilma sinjuri, ħalli mbagħad nibdew niddiskutu Juventus Inter. Ibqgħu magħna dal-waqt magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, il-ristorant għalik.
Ayabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Ayabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba Roberto fil-programm. Buonasera. Buonasera Karl, buonasera Antonello, buonasera għal dawk kollha li segwuna. Qed nistħajjilni isni tal-Partnership for Peace il-lejla, logħba tal-ġen kienet f'waqt il-kontemporanjetà tal-logħba ħajbenjes bil-Kirkara. Kien hemm ħabib tagħna l-Presenti Ground ma xtaqx ikun jaf x'inhu l-eżitu tar-riżultat tal-Juventus, għax għal nessamu noqgħod nara bil-kwiet, u jiena ħin kollu sejjer l-abjad u l-iswed ġej minn wara. Biss ċerta parti. Onestament, a great comeback. Hemm min ipprotesta fuq il-gow tal-4-3 fuq il-Juve, missa dak kien ħalikom, imma jiena meta rajt l-iskor 3-2 qed tistra l-Inter għamluha u mhux sejjefu. Imma ġara l-oppost. Allura issa hija riżultat 4-3. U mhux riżultat li tistennih fl-logħba l-Italja, speċjalment il-Juventus u l-Inter, huwa riżultat li kien sinonimu dan minn se kien isegwi l-Premier League Ingliż fin-90s. Ġeneralment il-logħba 4-3 dejjem kienet tispiċċa bejn Liverpool u Newcastle. Min għandu amment. Biss issa ħalli f'idejkom u l-ewwel domanda tiegħi għalikom se tkun din. X'taħsbu mill-logħba u il-4-3 għalikom x'inhi? Tibda Bert? Nibda. X'naħseb mill-logħba, ovvjament kienet logħba sabiħa, logħba movimentata b'ħafna ċansijiet ta' skor, ħafna goals. Logħba li forsi ma tantx hija sinonima mal-futbol Taljan, hija aktar sinonima mal-futbol Ingliż jew mal-futbol Spanjol. Jiena naħseb li r-riżultat tal-draw kien ikun wieħed iktar ġust biex inkun jiġifieri fair ma' kulħadd. Naħseb li Inter kellhom aktar possess, kellhom aktar stil tal-logħb, però ovvjament huwa evidenti li hemm xi ħaġa nieqsa fit-tim u di mhix issa imma ilha ġejja mill-istaġun li għadda. Però kollox ma kollox naħseb l-Inter għamlu wirja tajba. Juventus min-naħa l-oħra labu logħba ta' stennija, logħba li naħseb tudor il-game plan tiegħu huwa wieħed sempliċi, jiddefendi u jittama li jildis joħloq xi ħaġa bit-talent li għandu u jġib ir-riżultat. Jiena biex nagħti introduction imma spjegazzjoni naqra ġenerali, naħseb li l-ar players apparti Lautaro u Vlahovic kienu żewġ goalkeepers li fl-opinjoni tiegħi għandhom responsabiltajiet f'diversi mill-goals li rajna s-sibt. Ovvjament għall-Inter hija telfa li tefathom fi kriżi. Tajjeb li nirrimarka li bħala statistika normalment tim li jirbaħ il-kampjonat jitlef massimu ta' 4 jew 5 logħbiet fil-kampjonat. Inter wara 3 logħbiet diġà tilfu 2. Ġifieri dawn jekk iridu jimmiraw li jiċċellenġjaw għal-lig fil-35 logħba li fadal ma jistgħux jitilfu aktar minn 2-3. Min-naħa ta' Juventus ovvjament hija rebħa li tagħti boost enormi lill-moral
Però jekk irid inkun realistiku, qatt m'hemmx dik is-sistema tal-logħob li nixtieq nara u li rajt is-sena l-oħra pereżempju kontra Roma away, kontra l-Lazio away, rajt sistema tal-logħob tajba dis-sena ma rajtix, però ovvjament hemm l-istilla ta' Yildiz li kull meta jaqbad il-ballun dejjem tistenna li ħeħloq xi ħaġa u xi naqa' fortuna kienu l-fatturi ewlenin għal din rebħa ta' Juventus. Mela, qabel tidħol li inti, Ton, jekk jogħġbok, nixtieq nifakkarkom li għandna wkoll il-kummenti min nixtieq ħalli xi kumment bħal ħabib tagħna bħal maħallet degwara għalli ibżanna l-Karparnis għallinna Karparnis ibżawna l-ħabib tagħna Antonello mid-dera dan huwa xi supporter interest qed indegwara Brian De Gabriela għallinna dawn l-interessi daħuni. Jekk dak kien fall fuq Boni, ħajkolli ngħid li l-pjers tal-Inter mhux irġiel imma Signorini. U għal ukoll Brian ma ninsewx li għal din il-logħba Juventus kien neqsil lil Cambiaso, Konsejsaw u Zegrova. Fidejk Ton. Mela, l-ewwel nett nixtieq insellem lil Erten u lil Brian u nirringrazzjaw tal-li wkoll qegħdin isegwu l-programm tal-lejla. Żewġ supporters ta' Juventus li żgur qegħdin wiċċhom għaddaw wara rebħa tas-sibt li għadda. Jiena onestament kif l-Inter irnexxilhom jitilfu din il-logħba ma nafx. Il għaliex jien nazzarda ngħid illi anke bejnietna il-boards tal-membri l-immexxu il-paġna din il-logħba diġà tfajnija kandidata fisem is-serje A bħala l-isbaħ logħba għal tal-2025 dik li mbagħad nagħtu l-awards fil-31 ta' Deċembru li ġej. Biss jiena ma stax nemmen kif tlifnijax. Konna qed nilagħbu tajjeb ħafna, ma għalkemm hemm punti illi nixtieq nqajjem għaliex fil-fema tiegħi pereżempju l-fatt li lajn 4 goals. Turija ta' nuqqas ta' investiment li sar fid-difiża fil-fema tiegħi għalkemm wieħed mill-aqwa players kien Acerbi, pereżempju. Nista' ngħidilkom ħaġa, sorry ta' ma rajna 4 goals bieħmenta. Iva, fil-fatt kont ġej għalija. Geometrija kienu ċerti xuttijiet. Kont ġej għalija fil-fatt ma kemm insemmija biss xi ma nitkellmu fuq iktar fid-dettall fuq għażiet il-qudiem. Il-goals bellezza li rajna minant il-plejers torok, Çalhanoğlu Yildiz, ma nitkellmu fuq għażiet il-qudiem. Jiġifieri l-Inter labu tajjeb imma spiċċajna bidejna vojta. U biex uweġġab il-Brian jiena mhux se noqgħod nilmenta fuq il-fawl fuq Bonni u mhux fuq fawl insertat il-logħba ġiet kif ġiet, rebħu l-Juventus, proset lis-supporters Juventini, issa aħna naraw, issa aħna għandna l-problemi jux. Però biex ngħidi nkompli fidejk Karl, anzi ħanħalli għal il-qoddim. Karl, nkomplu diskussjoni. Fil-fatt, bħalt li biċċa fl-alqa, u nixtieq nfakrek lil-lejla jien qed nippreżenta jekk jogħġbok, thank you. Nar is-sibt kien hemm Turkish Delight għalija ngħidilhom għax bli għamel Çalhanoğlu u Yildiz kellu laqta klorka daqs li kieku kien hemm kebab u l-kelwa tat-Tork ċajta parti u nsellem il-bib tagħna Torok ukoll, imma vera spikkaw dawn iż-żewġ plejers ta' nazzjonalità Torka u ta' min isemmi ħaġa oħra. X'impatt qed ikollhom daw fil-futbol Taljan. Jiġifieri ma tgħidx daw Brażiljani, Arġentini u hekk li hemm irħilu Torok tajbin kien hawn imma mhux dak il-klassiżmu ta' Maradona u affarijiet hekk. Mela, waħda lik Ton u waħda lik Roberto, ħanibda bik Ton. Kemm taħseb li Çalhanoğlu ħajkun tajjeb għall-Inter? U wara Roberto, please, li kemm taħseb li Yildiz ħajkun fundamentali għall-Juventus?
Efem, Çalhanoğlu matul is-snin u wera illi huwa ekip lera l-Inter. Biss dan is-sajf kien hemm anke spekulazzjonijiet li jrid jitlaq. Issa, però, ħakan ma jridx jinsa l-sena diħlem mit-tazza tad-dinja, voldiri għal-kem u il-kaptan tat-tim tat-Turkija, xorta waħda għandu responsabilta li jilab staġun tajjeb ħalli u koll anke jekk jiġi biex jitlaq fl-aħħar ta' dal-istaġun, għalmenu jitlaq fuq nota tajba maħna l-partitari tal-Inter illi huwa naħseb kont mill-iktar players maħbubin illi hemm fl-iskwadra attwali. Ovvjament kien ukoll suġġett għal xi kritika, ma irrisponda preżente bil-kbir. Tara kif ġew kol da, ta' ġib xej minant il-Milan, eżatt. Fil-fatt tajt ukoll illi il-marki tal-Gazzetta dello Sport fost il-ħafna 54 li kien hemm Çalhanoğlu ħatminja għamel żewġ gowls mill-isbaħ. Jiġifieri il-pressjoni qiegħda fuq Çalhanoğlu biex ikompli jmewwet il-polemiċi li kien hemm madwaru u logħba wara oħra ikompli jtina l-wirjiet illi tagħna fl-Allianz Stadium nhar is-Sibt. Yildiz Bert. Jekk nista' nikkummenta fuq Çalhanoğlu napprezza. Għandik id-dik. Jiena min is-supporter ta' Inter, però bħalma tafu nsegwi l-futbol Taljan. Jiena għalija għall-Inter Çalhanoğlu huwa ħafna iktar importanti minn Lautaro Martinez. Çalhanoğlu huwa l-moħħ, right? U meta jiffunzjona hu, jiffunzjona t-tim tal-Inter. Lautaro Martinez, kull rispett jiġifieri mhuwiex plejer ħażin ta', però mhux konsistenti. U nhar is-Sibt oħra miegħek Roberto. Fuq Lautaro, fejn qed ikun Lautaro fil-logħbiet il-kbar? Ma ssibux. Turam jispikka aktar minnu. Eżatt. Jiena għalija Turam huwa ħafna aktar plejer utli minn Lautaro Martinez, ġifieri tinsemmu żewġ plejers li ġew b'xejn. U dik turi l-bravura ta' Marotta. Però Lautaro, orajt, huwa l-captain tat-tim, sar is-simbolu tal-Inter, bla bla bla, però fir-realtà mhux xi world class player, b'kull rispett, ġifieri naħseb l-Inter jekk iridu jimmiraw għal iktar il-fuq, naħseb wasal iż-żmien li jaħsbu li jkun hemm top striker ta' veru li jagħmel id-differenza fil-logħbiet kruċjali. Right? Għax bħalma semmejt inti fil-logħbiet il-kbar, Lautaro Martinez qatt ma jkun hemm u ovvjament iħalli impatt fuq il-kumplament tat-tim. Fuq Yildiz jien diġà ġibta, ġifieri Yildiz huwa kif taqbad tajt il-font, is-sors ta' xi ħaġa li jista' joħloq l-Juventus. Ġifieri jiena kull meta jaqbad il-ballun ngħid hemm ċans ta' skor, hemm ċans ta' skor. U plejer żgħir, plejer enerġetiku, fantażista, għandu t-teknika, ġifieri għalija plejer li waqa' mis-sema għax da xtrajnieh insomma ġib xejn meta spiċċaw il-kuntratt mal-Bayern Munich, plejer li għadu żgħir u nemmen li għandu potenzjal enormi li jsir wieħed mill-aqwa fid-dinja. Ovvjament nispera li Tudor jew min ikun hemm coach ta' Juventus jużah bl-aħjar mod biex jieħu l-potenzjal veru minnu. Pereżempju kif beda jużah Thiago Motta, beda jnaqqaslu 75% tal-potenzjal tiegħu. Plejer bħal dak qatt u qatt u qatt ma tista' żommu il-bogħod mill-asta avversarja. Plejer bħal dak li żommu viċin il-asta avversarja biex tieħu l-aħjar minnu. U nispera li Tudor jużah bl-aħjar mod. U naħseb li fil-fema tiegħi qed ikompli wkoll Roberto, it-tradizzjoni ta' plejers kbar li libsu l-flok numru 10 ta' Juventus. Jiena nixtieq li jkun fotokopi ta' Del Piero, ġifieri da saħaq li u jixtieq il-karriera tiegħu jagħmilha ma' Juventus. Ta' 16-il sena qed jilbes il-flok numru 10 li kollha nafu
li ma players li b'suħtu l-istorja tal-klabb. Nixtieq li xi darba naraħ il-captain tat-tim, ġifieri jalla jimxi fuq il-passi del Piero li huwa l-idolu tiegħu u ovvjament ikun il-bandiera li ilha nieqsa fl-opinjoni tiegħi minn mindu spiċċa del Piero. Mela, minn Istanbul ħamorru l-Kroazja, tgħidli biex jireġ. Mela, Bert, Juventus għamlu diversi tibdiliet. Kont tobsol li dawn il-mekkanizmi li ħaddan Igor Tudor kienu seħdmu daqshekk malajr meta tqist il-Bianconeri għandhom punti massimi wara 3 lobiet u trid isma' minn ġibtu għammu. Ħanejdlek, Karl. Jiena fl-opinjoni tiegħi issa ħanitkellem mill-kappell ta' coach, huwa mhux ta' supporter. Tudor għandu mertu, però mhux mertu tiegħu li ksibna 3 punti, ġifieri u ħanejdilkom għalfejn. Jien meta tilgħab bi-3-4-1 li hija formation offensiva ħafna, meta tagħmel kors ta' coaching, it-tutors jgħidulek li 3-4-3 jew 3-4-2-1 hija l-aħjar sistema għax għandek ħafna triangles fiha, però ovvjament hija riskjuża. Ma tistax tilgħab bi plejer bħal Kalulu bħala midfielder mal-linja, jew tilgħab il-McKennie midfielder mal-linja. Inti hemmhekk trid players li 1v1 jaċċellaw. All right? U fil-fattu uriet min-naħa ta' Kalulu l-Juventus ma bdew jagħmlu xejn. McKennie bit-tajjeb u l-ħażin tiegħu forsi jagħmel xi ħaġa, ma min-naħa ta' Kalulu ma jirnexxilhomx joħolqu xi ħaġa. Jien anke din ħaġa jibqa' jilgħab bi-3-4-2-1. Le. Pereżempju, il-Juventus b'kull rispett, sa jiena taf kif nitkellem, jiena għalija labu 10 minn nies. Cup miners as there. All right, jiġifieri da coach li jkun veru coach intelligenti. Daw l-affarijiet jarhom. L-unika mertu li kellu Tudor kien li xinġejna tlab it-tnej kellu l-kuraġġ ibiddel u lab offensiv. Għax il-Lazzic li suppost huwa trekwartista niżlu bħala midfielder ċentrali biex lab l-Openda u lil David ma jildis quddiem. Però qabel Tudor jirrealizza li mal-linji jrid ikollu players tipo Cambiaso li se jidħol mill-iskwalifika, tipo João Mario, tipo Conceição, tipo Zevrova. Right, is-sistema mhux ħatrendi. Għax hemmhekk jrid ikollok players li 1v1 kapaċi jaqbżu l-plejer u joħolqu superjorità numerika. Mela, Ertelbek wara għamel punta u nixtieqkom forsi niddiskutuh u qabel naħroġ l-aħħar domanda finali Antonello għalikum Battista tibqa' serblu inti. Mela, Erten għalinna logħba bħal Juventus l-ewwel santu xogħol kellha tintlab il-ġimgħa flaxija mhux is-sibt. Lautaro lob kontra l-Juventus mejjed u Juventus ħarġu jiddefendu fuq l-Inter. Kemm nippreċiża xi ħaġa fuq li qal Ertin. Il-ġimgħa din il-logħba ma setax tintlab minħabba li konna ġejjin minn waqfa internazzjonali. Allura dan ifisser li ma kienx hemm it-tempistika ideali biex tintlab fil-għaxija l-ġimgħa l-logħba u ma ninsewx ukoll li tintlabet is-sibt fis-sitta minħabba li għada tibda Champions League. Għaliex kieku serraħ rasek li kienet tkun logħba li DAZN kienu jpoġġu għal ħadd fil-għaxija biex jħajpjaw s-soltu bla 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 ta' DAZN. Mil-bqija ifhem naqbel perfettament miegħek li Lautaro kontra l-Juventus ma jirrendix fil-fatt. Rajt statistika fuq YouTube fejn minn 21 logħba li El Toro lab kontra Juventus kull ma skurja xi darbtejn jew tlieta li huwa numru miżeru meta tqis dak li Lautaro jaħseb li qablu ma kemm il-gowl skurja Cardi kontra l-Juventus. Le mhux dik
Inti mhux il-kwantità ta' goals li trid tara wkoll. Trid tara l-goals kemm jiżnu. Milito forsi ma skunx daqs Lautaro, imma ara kemm kien jagħmel goals peżanti ngħidulu aħna. Lautaro meta jiġi timijiet il-kbar imut. Jiġifieri. Jidher li hemm messaġġ ieħor Karl. Ma nafx taqrah. Mela, ibqa li għaddej sakemm qed nara l-messaġġ li jħolek jogħġbok ibqa li għaddej fuq il-kontent. Hija ħasra wkoll li plejer tal-kalibru tal-Lautaro mhux qed irrendi f'dawn it-tip ta' lobiet li jien bħalma dejjem ngħid huma lobiet li kapaċi irebħuk saħansitra jew itelfuk kampjonati. Rigward il-kumment li Mela, ħan nidħol ngħid il-kumment jiena. Mela, Roberto, dawn għalik. Il-ħabib tagħna Efrem Tabone qal nixtieq nsaqsi Roberto kontrattak b'saħħtu kellha tintlab dik il-formazzjoni u kumment ieħor kien u tara l-logħba xuttiet minn barra l-kaxxa huma dominanti dis-sena fis-Serie A u għadna l-ewwel ftit lobiet. Ħanajdlek, fuq kontrattak dominanti mhux attak dominanti. Jekk il-coach jemmem sistema jilab kontra min jilab dik is-sistema jilab u daw fi training il-players nimmaġina jinsaw mill-li nara jitrenjaw il-1v1. Ġifieri il-players li se ngħidu kollox bħal Bremer, Gatti, Kalulu, Kelly, daw kollha mdorrin issa jilagħbu bil-back three, ġifieri ma tagħmilx differenza. Tilabx kontra Lautaro Martinez, jew kontra Leao, jew kontra Moise Kean. Da jibqa' jilab dis-sistema bħalma fl-aħħar mill-aħħar kien jagħmel Gasperini mal-Atalanta, jilab kontra min jilab, u qed jagħmel issa mar-Roma. Jiġifieri u Inzaghi sena l-oħra kontra mal-Inter. X'kienet il-kumment li ieħor Karl? Mela taqra ħollu waħed inti Antonello. Fuq ix-xuttijiet minn barra l-kaxxa li Xuttiet dis-sena minn barra l-kaxxa. jidru U x'għandhom barra kaxxa, jiena f'opinjoni tiegħi huwa punt pożittiv. Eżatt. Għax is-sena l-oħra, issa ħankellem fuq Juventus, all right? Ħafna possess minn dawru l-ballu minn naħa l-oħra u minn naħa l-oħra u minn naħa l-oħra u ma nixxutjaw qatt. Kif tiskur jekk ma tixxutjax? All right, jien pereżempju wara kemm jgħajru il-Majfredi. Majfredi tant kemm kien kellu sistema ċara tal-logħob li da meta mar mal-Juventus ġielhom jibnu pitch żgħir ħafna biex il-plejers jitrenjaw waqt ġodda l-pitch jixxutjaw mill-bogħod. Right? Inti tixxutja mill-bogħod ukoll. Jekk inti d-difiża avversarja qed tingħalaq, ma tistax tibqa' tipprova tippenetra, tiskurja b'xi mod u kif? Tixxutja minn barra l-kaxxa. Da huwa punt pożittiv. Jiena biex nagħmel punt ieħor u nalaqgħu fuq Juventus. Pereżempju jiena mod toġobni assolutament xejn kif qed jiddefendu set pieces. All right? Jekk innotajtu qed jispiċċaw fuq il-line tal-kaxxa żgħira bil-goaler ma jkollu viżwal ta' xejn tal-ballun. All right? U jitfgħu balla pressure anke da jkun hemm sempliċi deflection. Il-ballun fix-xibka ħaj jispiċċa. Ġifieri jien dis-sistema li kien bdija Pioli mal-Milan ma toġobni assolutament xejn. Però ovvjament hija opinjoni personali. Mid-dera daħlulna iktar kummenti sewwa. Ta' min ifakkar li l-ħin huwa bħalissa l-10 u 6 minuti nixtieq nirringrazzjakom u napprezza li qed tistennewni sakemm nitlaw lill-kummenti. Issa. Mela. Għal-kummenti jiena minn naħa tiegħi sur editur mu nara xejn. Mela ħalli naqra l-kummenti jiena qabel ma tkompli l-aħħar domanda. Mela qed indek wara qed jgħidilna li llum il-ġurnata players bħal qabel ftit li xejn faqdal qabel Eto'o Messi Ronaldo Tevez uktar illum tfittex attakkant u plejer xejn massib. Grazzi Guardiola illi ċertu rwolijiet qataħħomu bis-sistema tal-lob tiegħu.
Qabel daw it-tip ta' plejers rari tara l li jagħmlu ftit żbalji u kont tieħu gost tarhom. Fil-fatt ħafna timijiet qed jibnu t-tim tagħhom fuq plejers b'saħħithom fin-nofs. Dik vera wkoll. Il-kumment li qed jgħid Efrom. Il-fatt daħħalli wkoll il-kummenti u osservazzjoni tajba ġifieri. Illum ifimni il-fizjonomija saret jekk ma importax nixtieq insemmi punt anke l-bira fuq logħba tar-Roma. Kemm meta jkollok ċerti coaches jidraw b'sistema kif qedtu tajjeb intom, pereżempju għalija Gasperini għax-xaqa. Naf li mhux se nitkellmu fuqha ma ġast nagħmel highlight jiena għalija l-bieraħ u qed juri biċ-ċar. Gasperini meta ma jridekx insa itlaq dofbik. Jiena għalija ħasra għax dan kien kapokannoniere tal-Liga Spanjola. Issa l-oħra ġie għamel 17 gow u ħafna minnhom kienu gows fundamentali li kienu jiswew 3 punti fil-ġirja la minna taħt Ranieri u li kbaru ġieħ ta' ras għalija li l-bieraħ da imbambil ħabni li ma rajtx il-logħba imma niskanta kif dal-bieraħ imqar daħlu kwarta ma daħlux, Ġiri biex naraw ċerti coaches meta jkollhom f'moħħhom u meta rispondew ħaxix, allura mek irid jilab irid jimpenja ruħu iktar fit-training. Imma Gasperini huwa Gasperini. Mela, Antonello, ħanerġa' ndur fuqek għax it-topics ma' Roberto eżawrejnihom għax il-ħin qed jafas ukoll. Mela, Inter kisbu biss 3 punti minn 3 lobiet. X'inhuma l-bidliet li Tristan Kivu għandu bżonn jagħmel sa mill-logħba li mistana l-erba' f'Amsterdam biex jitaffi l-pressjoni li s'issa dejjem qed tikber u taħseb li jkun waħed mill-partenti ma jwassalx sa Mejju Kivu? Ħanibdew minn hawn. L-ewwel bidla li jidher li se ssir nhar l-erba' se tkun dik bejn il-lasti fejn Jan Sommer se jkollu l-ċedi postu lil Josep Martinez. It-tieni jiena fil-ferma tiegħi ma nista' noqgħod nelabora diskors li ġra tkellim fi programmi oħra, biss kull ma ħanejt biss huwa li kif huwa l-ħanut il-ħaruf tas-sagrifiċċju fuq l-art tal-tamin lan tiegħu kien illi s-sajf jispiċċah bil-sinjal plus ħdejn il-bilanċ il għaliex ma armajniex b'mod adegwat fuq wara. It-tielet ħaġa li nista' ngħid huwa li forsi wasal iż-żmien li ċertu plejers jieħdu naqra break, isaħħnu naqra l-bank u jidħlu biss meta jkun hemm bżonn. Nazzarda ngħid li plejers bħal Frattesi għandu jiġi utilizzat iktar fil-ferma tiegħi. Bonni fil-ftit li daħal nhar is-sibt għamel iktar minn Lautaro. Nippretendi li nhar l-erba' jiena ta' ċans lilu wkoll. Forsi naraw iktar minn Andy Diouf illi jidher li wkoll nħalli naqra dan x'ħobbs joffri u jien ma neskludi xejn lanqas illi naraw difiża berba tinqeleb is-sistema forsi 4-3-2-1 għal fil-logħbiet li ġejjin. Vera li nhar l-erba' irridu nibdew b'rebħa mal-Ajax, hawnhekk ħa nitkellem iktar ta' partitarju interest milli ta' ġurnalist. Imma il-pressjoni qed tikber fuq Kivu u anke biex norbot ftit mad-diskors illi qal Roberto u din hija twissija li naf li misset intoġob mill-partitarji interisti, imma se nkun frank u skiet magħkom bħalma kon dejjem. Jekk qed taħsbu li l-Inter dis-sena ħadd iġġieled tal-lig, insewwa. L-Inter dis-sena fis-sitwazzjoni li qegħdin jekk niġu r-raba' diġà ħafna. Jiddispeċini qed ngħid dal-kliem, però din hija x'nemmen jien fil-klan tal-Inter. Dis-sena jekk nidħlu r-raba' diġà ħafna x'in fil-ferma tiegħi hemm in-Napli qabilna, hemm il-Juventus qabilna, il-Milan li se jkunu bla tazzi għax di ma rridux ninsewha se jkunu qabilna, għal-raba' post hemm ġlieda bejn l-Inter, ir-Roma, il-Lazio, dawk it-tlieta żgur u l-Atalanta jekk jaqbdu. Jiġifieri
M'inhiex qed neskludi li s-sena d-dieħla nkunu qegħdin insafru lajda nhar ta' ħamis. Issa, jekk f'Jannar min suppost joħroġ il-flus tmissu l-kuxenza u jisaħħaħ fejn hemm bżonn, imbagħad forsi hemmhekk nitkellmu biss jiena kifu ma nistax intih tort għaliex qiegħed jaħdem bli għandu. Il-kanuni dis-sena min-naħa tiegħi qegħdin fuq id-diriġenza fuq il-proprjetà. Issa, jalla nidħlu tranquilli Champions League, imma ma nistax infallu ktar punti. U nhar il-ħadd ġejja lobibsa, għax issa Sassuolo kulħadd jaf li f'Milan dejjem joħorġu all out u dejjem jirnexxilhom iwaqfuna. Jiġifieri il-pressjoni qiegħda fuq kivu. Da tliet lobiet jistgħu jfissru ħafna. Issa biex nagħlaq għad-domanda tiegħek Karl, l-Ester l-istaġun ma nafx. Għandi ftit dubji. Għandi ftit dubji. U let's say da ma jlestix tistaġun. Min naħseb li jiġi? Jiġik xi ħadd bit-Turkish Airlines x'tagħmel? Le, mhuwiex Mourinho. Mourinho qas jaqbel jiġi mal-Inter fis-sitwazzjoni li qegħdin. Mourinho jaqbel jieħu sena break u għalkemm qiegħed jissemma u jmur mbagħad jikkoċja l-Portugal. Jiena għalija jekk kifu jitkeċċa, l-unika coach li qed nara li jista' jidħol f'din is-sitwazzjoni huwa jew Conceição jew Thiago Motta. Is-sorprendejta. Minuta. Conceição tas-sigarru? Ejja. Wet minn dawk it-tnejn. Ex-player Naħseb tal-Inter jew fl-ambjent. qed ngħajja u wasalt biex norqod. Le, jien qed ngħid għax qed naħseb jien. Jiena jalla jibqa' kifu. Jalla jiġi Mejju u jkunu għal-quna ħalqi. U nkunu spiċċajna forsi t-tieni jew t-tielet u nkunu rbaħna l-Kupp Italja jew Super Cup. Imma kif in-sitwazzjoni bħalissa ma nafx għandi dubji kbar. Jalla nkun żbaljat. Imma bħalissa naf li x-xukjajtek Karl, imma. Ix-xokjajt neħanelek. Għandi għor ta' b'saħħta, għax kut tifqaħjili kont il-lejl, għax taħseb Roberto, għaddilu komment inti, Le, isma, jina naqbel ma xi affarijiet milli qed jgħid, però ma naqbilx ma' affarijiet oħra. Bħal xiex. Le, per eżempju l-Inter, rajt, ma għadux gallerija fi transfer market. Ma għadniex gallerija, imma Le, fl-attak investejna. Imma ma kienx interazzjoni. Mhux se nelabora aktar fuq transfer market għax diġà tkellim biżżejjed. Le, ħanejdlek, kien għalija l-iżball li għamlu kien li xtraw 3 midfielders meta kellhom bżonn 2 u kienu jisaħħu d-difiża. Rajt, jekk inti ħadd il-Susic li kien diġà mixtri mill-istaġun li għadda. Rajt, u ġibt il-Diouf u għandek il-Frattesi, Diouf għalija ma kienx hemm bżonnu. Rajt, kienu jġibu defender. Per eżempju, kifu tgħidli m'għandux tort imma ħansaqsi. Għalfejn ma daħħalx il-Luis Enrique nhar is-sibt flok il-Darmjan. Għalfejn jilgħab il-Mkhitaryan u ma jilgħabx il-Frattesi. Jew ma labx il-Senatori ma ħadux over diġà. Jiena kull rispett ta' Madam Mkhitaryan ġieħ il-bambin. Żmien u għamlu, ibdel. Jiena anke tibqa' tilabba ċerbi sa mhux plejer ħażin ta' ma come on ta' dan għandu żmien. In fairness ċerbi kellu logħba tajba s-sibt. Naħseb ħanejlek. Id-difiża tal-Inter m'għandix tort sa barra, ir-responsabilità hija ta' Sommer. Eżatt. Daqqa tal-astaturam li kulħadd qatt iħares. U l-ewwel gow li ġi kif ġi kellhom ċerti trajjettorji sontolija benġi tħajjirhom jien, issa ma nafx. Imma jiena ħanejdlek. Jiena nemmen u di għaddew minna l-Juventus u jgħaddu t-timijiet kollha. Tim, meta jispiċċa ċiklu, ħajbati. Ħadd iġi fażi fejn tixtri minn tixtri xorta ma jinnaxxilek x'tirbaħ, ħadd biddel ħafna coaches, u sakemm imbagħad issib the right one. U l-Inter qed jgħaddu minnha bħalissa.
Jiena għalija l-għażla ta' Kivu kienet maġla għax da ovvjament jew ma bassrux li Inzaghi ħajitlaq ma nafx, però naħseb kienet deċiżjoni maġla għax jiena qed nara deċiżjoni simili għal meta l-Juventus keċċew il-Sarri u ħattru lil Pirlo. Rajt issa Pirlo bit-tajjeb u l-ħażin tiegħu rebaħ ġiex tazzi. Tajjeb, però mbagħad fis-snin ta' wara kemm hu kowx tajjeb. Għax nafu x'għamel. Fejn mar jikkoċċa. Jiena naħseb Konsejsaw li naqtaw barra. Ma naħsibx li jekk Kivu ma jispiċċax l-istaġun l-Inter ħajmorru għal Konsejsaw. Ma neħu xejn bi kbir li jkun hemm ir-ritorn ta' Big Luciano. Wara dak li għamel man Napoli. Iktar naħseb immura li jew għal Thiago Motta milli għal Konsejsaw. Però anyways, ma nistgħux noqogħdu nispekulaw minn issa jekk il-coach tal-Inter hux ħajspiċċa l-lig jew le xi naħseb iktar hemm ċans li jitkeċċa Gasperini milli jitkeċċa Kivu, nkun onest. Però fuq ir-Roma nitkellmu darb'oħra. Però fil-fatt fuq ir-Roma nitkellmu il-ġimgħa d-dieħla wasalna biex nagħlqu. Però jekk nistandi l-aħħar kumment, all in all, jiena fuq il-kampjonat Taljan naħseb li n-Napoli huma t-tim strafavorit li jirbaħ il-kampjonat. Għandhom sistema tal-logħob, għandhom l-aqwa coach li hemm fl-Italja. Saħħew it-tim u naħseb li dis-sena ħadd tkun diffiċli biex xi tim jieħdilhom ix-xettru ta' Champions. Fuq l-aħħar nota diżappuntat u sorpriż b'mod negattiv bil-bidu ħażin li kellhom il-Fiorentina. Stennejt ħafna u ħafna ħjar mill-Fiorentina. Ġifieri naħseb Pioli jekk jibqa' serek mhux ħajkun under fire, imma ħajspiċċa fired. U ovvjament l-Atalanta bħalma semmejt inti Ton. Jridu naraw Bjuric sa fejn ħajaslu. Grazzi Roberto, grazzi Karlo, grazzi Joseph, grazzi wkoll tmur l-sponsors tagħna tal-li ġimgħa wara ġimgħa juru fiduċja f'dan il-programm. Importanti li tkomplu segwu u sostnu l-dawn l-sponsors għax indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna biex ukoll inkomplu intellaw il-programmi ta' livell li qegħdin intellaw. Grazzi kbira wkoll tmur ilkom is-segwaċi li segwejtuna l-lejla. Infakrukom li dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna għaldaqstant tinsewx tidħlu hemm biex ma titilfux xejn mill-kontenut illi qed ikollna tal-programmi illi qegħdin noħorġu matul din il-ġimgħa. Qabel ma nagħlaq forsi nagħmel żewġ avviżi tal-parroċċa żgħar mela din il-ġimgħa għada ser ikollna aġġornamenti live mill-Istedju Nazzjonali wara l-logħbiet Floriana Valletta u Birki Karaslima. Il-ħamis u mbagħad ser ikollna żewġ appuntamenti fis-6:30 jiena u Wayne nirritornaw suppost bil-programm Formula Predictor fejn se nkunu qegħdin nipprevedu il-Grand Prix tal-Azerbajġan. Fit-8:30 mbagħad jirritorna l-programm Id-Bassir fejn flimkien ma' miej, ma' Roberto, ma' Karlo, ma' Joseph ser nkunu qegħdin nagħtu ħarsa lejn il-logħbiet prinċipali li ser ikollna fit-tmiem il-ġimgħa mill-kampjonati lokali kif ukoll internazzjonali. Fit-tmiem il-ġimgħa ukoll jirritorna l-MHA League. Botta u risposta jirritorna mbagħad nhar it-tnejn li ġej fl-istess ħin fejn ser nkunu qegħdin niddiskutu żewġ logħbiet interessanti ħafna se jkollna fit-tmiem il-ġimgħa. Fl-Italja Roma Lazio, Volde Ricard l-estiru ħekun nisperaw li ikollna risposta mill-Lazio Supporters Club biex ukoll ikun jistgħu ikollna f'naqra konfront ta' bejn il-ġirien tal-Kolisew. Mill-Premier League Arsenal Manchester City li se tkun logħba taħraq li se jkollna nhar il-ħadd li ġej. Sakemm nerġgħu niltaqgħu din il-ġimgħa jien Antonello Bela ma tfadal xejn ngħidilkom kif grazzi tal-lejla segwejtuna. Il-lejl tajjeb, ħodu ħsieb u niltaqgħu din il-ġimgħa fil-programmazzjoni li se jkollna fuq il-Kamra Sportiva.
Ewwel.